Mela, mill-lasel għall-imbit, xaħġa l-lume l-lume dedikajniħ kompletament għall-likele l-program. Varieta kbira kena. Pero, huma koll affarijiet li naħseb għandna nkunu dawn huma the God's gift to us. Imbit kif bdejt l-ewwel. Anka l-professur. Il-professur bdejt jgħidilna li hija l-sabiħ tal-ikla li tilt tagħmel familja tieħu tazza imbit. Kollox bil-moderazzjoni. Kollox bil-moderazzjoni. Hashtag balance. Kull ma kien jon. Isma' kull ma kien jon. Usna nġibu l-ċat u l-bżaru l-mejl. Mela, ħan il-qawmana lil Darren Borch nirringrazzjaw ħafna li qiegħed magħna hawnhekk ħanalqu ftit miegħek illum ħanalqu sfortunatament ma m'għandniex tazza imbit, imma m'hemmx tagħmel għandna tabelli tal-imbit. Ħanitkellmu fil-fatt fuq il-kampanja Wines of Distinction. Li ila għaddejja issa għaldi l-aħħar sena. U tajjeb li nkomplu nġibu lil poplu Malti konxju ta' x'qegħdin nagħmlu wkoll anke biex nagħtu prestiġju lill-inbit tal-lokal ukoll. Ejja nispjegaw ftit derena. Iva, dil-kampanji li għaddejja madwar l-aħħar sena bħal met sewa inti jiġifieri bħallum sena mhix se jerżbalġi anke l-kollega tiegħi fuq dal-programm. Iva. Nsellimlu. U l-anta dil-kampanja kien li wara ċertu studju li kien sar f'Malta der li hemm bżonn iktar għarfien fuq daw l-imbejjed, jiġifieri inna nagħmlu dal-imbejjed Malta madwar 10 snin issa, u imbejjed ta' kwalità. U ftit nies jafu x'differenza bejn l-imbejjed ta' kwalità, ġifieri nitkellmu fuq imbejjed dok u IGT mill-imbejjed oħrajn kwalunkwe sewwa, u telqed il-kampanja, jiġifieri programmi tat-TV, radio, Facebook, ecc. Jiġifieri l-konsumatur meta jkun qed jara l-fliexken li huma produce daw Malta tal-imbit sa jidentifika jekk prodott wiex dok permezz tal-tikketti proses. Mela llum dejna nitkellmu ħafna kemm importanti li naslu lokali, naslu l-ħaxix lokali, niklu dak li hawn fl-istaġun bħalissa. Issa l-imbit meta tgħidilna dok u IGT, x'ifissru kif ħanarfuh u kif se nkun naf x'qed nixrob, jisni kif ħan istudju dak il-fliexkun. Tajjeb, mela l-imbit l-ewwel net bħala xarba biex hija msejħa imbit, għandek parametri minimi li tittilħaq, jiġifieri nikkellmu fuq imbit normali bħala table wine, għandek liġiet ta' Malta tal-Unjoni Ewropea li jgħidlek pereżempju għandu ċertu rekwiżiti li jkollu bħala alkohol, ċertu sostanzi jkun ħieles minnhom, eċetera. U li kun ġej primarjament ġifir biss mill-lemba, dik li għamil xarba bħala imbit. Issa, dak huwa l-bażi. Meta nitkellmu fuq IGT, qed immorru tarġola bħala kwalità ta' imbit. Ġifieri, apparti kwalità, IGT, Maltese Island, ġifier fisser indikazzjoni ġeografika tipika, qed nitkellmu fuq imbit li ġej mill-gżejjer Maltin. Ġifieri qed newraw ir-rabt issa bejn l-imbit u t-territorju Malti. Okej. U apparti kwalità, qed nitkellmu kwalità pereżempju billi dwieli jagħmlu lanqas jeneb biex ikonna ċertu kwalità di li tiffoka fuq ċertu kwalità ta' li tipproduċi. Ok, allura tkunu qegħdin tgħinu anke intom speċi mhux tgħinu ma fis-sens ta' tiggwidaw anke il min qed jagħmel il-produtturi tal-imbit biex jikkultiva b'mod responsabbli u b'mod sostenibbli wkoll. Eżatt, jibda l-proċess minn qed ikabbar idwieli u jkompli sal-kumpanja fil-liera. U mbagħad għandek id-dok. Dok tfisser denominazzjoni ta' oriġi kontrollata. Issa wieħed nidħlu fi kwalità ogħla u iktar dettalji, ġifieri issa parti gżejjer Maltin qed nimorru reġjun, ġifieri qed norbtu dok Malta, ġifieri għeneb u imbit li ġej biss minn Malta, u għandek dok Gozu li ġej marbut minn Għawdex. Ok. Apparti da l-ispeċifità ġifieri qed norbtu ma' dar-reġjun, li huwa interessanti li għandek kwalità ogħla marbuta. Issa darba bi kwoti inqas baxxi ta' jeneb, jiġifieri l-oħra għedna għandha kwota naqsa ta' jeneb biex nifuka fuq il-kwalità darba għandek kwalità kwantità inqas għal kwalità ogħla. Ok. Wet nidħlu ftar dettall, pereżempju, mhux kull varjetà tintuża għaddok, jiġifieri għandna iktar varjetajiet li huma rajnhom imorru tajb fl-ambjent Malti u jintużaw dawk biss. Jew ċertu metodi, pereżempju, mhux kull metodu ta' tkabbir hemm żabra speċifika għall-imbit dok qed tifhimni ġifieri hemm mhux ħafna. Ġifieri pereżempju min irid li l-imbit tiegħu ikun reġistrat bid-dok, xi proċeduri jrid jgħaddi minnhom u anke mhux kulħadd jista'. Jew il-proċedura hija xi ħaġa pereżempju studjata minn pajjiżi oħra wkoll hija simili ta' pajjiżi oħra. Tajb li ngħidu ġifieri li Malta għandha qafas legali ta' kif jaħdem id-dok l IGT l-istess bħal qiegħed l-Unjoni Ewropea, ġifieri qed nużaw aħna l-istess sistema ta' ċertifikazzjoni, ġifieri qed naħdmu aħna fuq l-istess binarji ta' pajjiżi oħrajn. X'tagħmlu? Kif tagħmluha? Taħdem hekk inti għandek il-bidwi, ġifieri tibda mill-bidunet, ġifieri meta tikabbar id-dielja, l-ewwel mart jagħmel jirġistra d-dwieli tiegħu ma' d-direttur tal-Agrikoltura. Huwa importanti dan biex aħna nibdew insegwu l-proċess mill-bidunet, ġifieri għadna sena qabel ġifieri ġana fuq d-dwieli fejn huma, x'qed ikabbar,
Insegwu mill-bidunet iġviri. U xikun irrit jagħmel? Jirreġistra? Le, parti li jirreġistra, ġifiri, irrit ikabbarhom b'tagħlima ottima niera. Iva, speċjalment kaj mura ad-dok, ġifiri kaj mura ad-dok, irrit ikabbar ċertu, per esempio, mhux kull metodu tajb ta' per esempio ta' kif jitkabbru fuq il-meta ħanarhom dwieli fuq il-trellis sewwa fuq il-fide ferru, eċetera, mkabbrin. Mhux kull metodu tajb, ġifieri hemm sistemi apposta meta xi tħajmu ra dok. Okej. U aħna appuntu morru spettorat tagħna biex jiċċekkjaw li dawn qed jiġu segwiti. Okej. Apparti minn hekk meta kont jaqta' l-jeneb, l-iktar ġifieri fażi naħseb importanti, imorru spetturi tagħna fuq il-post biex jaraw li l-jeneb qed jilħaq ċertu kwalità. Ġifieri dawn jieħdu strumenti kejlu t-sokkor biex jaraw li qed jaqbeż ċertu livelli qed naraw titlu f'dik il-livell ta' kwalità. Mbagħad il-proċess ikompli billi l-inbit jintasar l-għeneb, jisir l-inbit, u meta jisir l-inbit l-assar kif ikun ċert ġifieri li jindu prodott lest, ġifieri imbejjed li jkun lest wara ftit xhur, imbejjed li jieħdu perjodu twal. Jitlob għall-ċertifikazzjoni ta' dak l-inbit. U din issir billi imorru spetturi tagħna jiġbru kampjuni mill-winery, jiġbru ammonti ta' kampjuni differenti skont ċimbiet ikun. U dawn jintbagħtu laboratorju akkreditat barra minn Malta. Għax Malta m'għandix faċilità fejn isiru testijiet bħal daw jintbagħtu laboratorju apposta. Hemmhekk isir test kimiku, jiġifieri test apposta f'laboratorji għal imbejt IGT. U fejn hemm imbejt dok, apparti dat-test kimiku jisir anke test minn panel ta' esperti li jduqu dal-imbejt u jiċċekkjaw jiġifieri għal kwalità li hemm ċertu kwalità li huwa ħieles minn difetti, eċetera, li jirrappreżenta l-karattri ta' dik il-varjetà. U jintbagħtu r-riżultati lilna. Meta aħna ikun eżitu pożittiv ta' dawn ir-riżultati, nikkomunikawhom il-winery jista' joħorġ dak l-inbit fis-suq. U tagħti issek il-go ahead ġiedi tisab tissalvagwardja lilna. U għanna li kollu nafu xi kwalità ta' nbit u rridu noqogħdu attenti għal dawk il-labels u l-bażli. Illi ta' jgħid. Kemm xi ħadd tiċċekkjalhulek l-inbit. Eżattament, għandek garanzija. Għandek garanzija li tkun bit tajjeb. U speċi tkun anke wieħed jista' japprezza għal fejn qed iħallas forsi ftit iżjed li ikun jaf illi min qed jipproduċi dan it-tip ta' nbit qed jagħmel u il-kwalità ta' dak l-inbit awtomatikament allura mbagħad se jkun aħjar. Proset, xi tkunu anke tixtiequ anke mill-Maltin, apparti milli identifikaw x'ikunu qegħdin jixorbu. Dinja xi ħaġa li importanti li jkun hemm aktar nies li jipparteċipaw fiha dawk li qegħdin ngħidu. Dak li jkun qed jifhem x'qed jagħmel, ġifieri wieħed jifittex il-Malti. Imma meta jkun qed jara permezz ta' tikketti, pereżempju jkun jaf li l-għeneb jekk għandu miktub doggowdu, pereżempju jaf li appuntu ġej minn għawdex, ġifieri hemm dik ir-rabta. Ġifieri dak lan ġifieri ħari li t-turi minn fejn ġej. U l-konsumatori veru jista' jisarħ raħsu, ġifieri qabel kellu dubju li ċertu affarijiet mhumiex meta tixi prodott minn daw għandu l-faxxa. Għandu dik ir-rabta. U anke mhux għal-lokal biss, anke għat-turisti naħseb aħna bħal ma aħna nfittxu li nixtru ċertu imbejjed ta' ċertu reġuni barra minn Malta daqstan tieħor għandu jkollu informazzjoni ta' Malta. Grazzi ħafna Derin, ringrazzjaw.